Ir-riski u l-perikli li jirriżultaw mit-tanker tal-gas li se jitpoġġa fil-port ta' Marsaxlok huma reali u ma jistgħux ikunu injorati. Dan jirriżulta minn dikjarazzjonijiet li saru f'diskussjoni waqt il-programm Għandi xi ngħid ippreżentat minn Andrew Azzoppardi fuq Radio Malta mill-ambjentalisti l-Professur Edward Mallija u Alan Dejdun u mis-surveyor tal-baħar Oliver Cini waqt il-programm Għandi xi ngħid. Il-programm iddiskuta l-għażla li t-tanker jitpoġġa l-barra mill-port. Il-Professur Edward Mallija fakkar li kien hemm kumpanija li ridet tagħmel dan il-proġett. Nhar it-tnej intqal li mhux veru ma kienx hemm offerti mill-ebda kumpanija biex jagħmlu xi ħaġa bħali. Mentri l-ġimgħa ta' qabel kien hemm evidenza ċara li kien hemm at least kumpanija Amerikana waħda li offriet li tagħmel dis-sistema. Issa għalfej in-nies iħossu l-bżonn li jikdbu ma nafx. Jekk inti għandek każ, sod ma diġà fejn tikdeb biex. Min gideb? In-naħa tal-gvern. Iżda dan l-impjant offshore jikkaġuna perikli għal vapuri, l-ambjentalista Alan Dejdun. L-offshore platform tkun mixewla, imma sew tkun mixewla, fis-sens. Ma tkun ikbar minn filfla. Filfla qatt ma saru collisions. Fis-sens. Issa filfla għaddu ħafna vapuri, ma nasbux li ma jeddux. Wara filfla għaddu ħafna vapuri. Ir-riski huma reali għax ġraw inċidenti barra minn pajjiżna. Is-surveyor tal-baħar Oliver Cini. Il-Messiko kellhom terminal tal-gas spiċċa tal kollu. Da ma kienx qalb-in-nies, issa daħan itfgħu il-gas qalb-in-nies. Id-deċiżjoni ta' ħażna ta' gas f'nofs il-bajja ta' Marsaxlok ġabet reazzjoni mis-sajjieda li sostnew li għandu jsir breakwater. Iżda mhux l-istess jaħsibha l-kandidat Laburista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Charles Nguder li tkellem dwar din it-tema fil-programm.net fuq Net Television tal-ġimgħa filgħaxija. Li kieku jkollu jsir breakwater fejn qegħdin tipproponu intkom b'xi mod ieħor nkunu qegħdin nippreġudikaw jew kellha dak li intkom qegħdin tajdu nipperikolaw il-manuvrar marittimu barra l-port. Id-deċiżjoni ta' tanker f'Marsaxlok marbuta mal-pjani tal-Gvern għal Power Station u għall Malta iżda fil-waqt li l-Gvern għaddej bil-proċess ta' privatizzazzjoni ta' din l-entità maċ-Ċiniżi, l-istess Charles Nguder għandu opinjoni differenti. Ma ġietx privatizzata l-Malta. Charles Nguder irrefera wkoll għall-impjiegi tal-Malta. Intihom il-garanzija fuq l-impjieg. Tajba, biex il-ħaddiema jisimgħu sew, jittikom garanzija biss li jkollkom xogħol. Impjieg salvagwardjat. Intihom garanzija li mhux ser imorru jaqtaw il-ħaxix mir-roundabout. Fl-aħħar xhur ġie rapportat li 91% ma jaqblux li t-tanker bil-ħażna tal-gass jitpoġġa f'nofs il-bajja ta' Marsaxlok. It-tnejn li għadda il-MEPA approvat il-permessi għal power station ġdida li jrid jagħmel il-Gvern u li tinkludi il-ħażna tal-gass f'Marsaxlok.